Ma niċħiddek għattu għat-titlu tal-produzzjoni ta' din is-sena li se tittella fil-faċilità korrettiva ta' Kordin matul il-ġimgħa mqazza bris il-Fondazzjoni ALS. Id-dram huwa produzzjoni bejn ir-residenti u l-Fondazzjoni Mid-Dlama d-Dawl li ilha sa mill-1995 taħdem bl-iskop li tagħti dinjità lill-priġunieri. Nisserdu tkun ċart li tarfi għal 3 darbiet. Oj! Neħedik l-arma edek, u għamet paslura, ejja d-dok! Bi-storja oriġinali, dawk li attendu se jassistu mhux biss għal xeni taqsim il-qalb imma wkoll mużika u kant live illi jagħtu xi ħaġa speċjali lil dan id-dram. Ma niċħdek qatt minn xjena l-oħra jaqleb mir-rakkont fil-Bibja għal storja ta' ommu żagħżugħ abbużati minn raġel tal-familja sakemm liben jirribella u jispiċċa jħallas ta' emilu. Preżenti għall-ewwel rappreżentazzjoni ta' dan id-dram kien hemm diversi mistiedna distinti fosthom il-President ta' Malta, Mary Louise Colejro Preka, u l-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-sigurtà nazzjonali u l-ġlieda kontra l-kriminalità Beppe Fenegadami minn barra l-Ministru Michael Farrugia.